Meta kienet jindirizza lill-ambaxxaturi ta' Malta f'missjonijiet diplomatiċi lil hinn minn xtutna, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li r-rappreżentanti ta' pajjiżna għandhom responsabbiltà li jiżguraw il-paċi u l-prosperità. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn intqal li f'konferenza li tlaqqat f'Malta l-ambaxxaturi Maltin, il-Prim Ministru saħaq li rridu nkomplu nagħtu futur sabiħ lil ġens Malti. Aċċenna li l-futur mhuwiex xi realtà l-bogħod u biex bekk l-ambaxxaturi għandhom l-irwol kruċjali biex jimbuttaw l-interessi ta' pajjiżna u jesploraw opportunitajiet ġodda fil-waqt li nnota l-isfidi internazzjonali jibqgħu hemm. Madankollu l-Prim Ministru rrimarka li l-pedament ta' kollox u s-sigurtà u l-paċi xi ħaġa li ngawdu f'pajjiżna u li dawn jiġu riflessi fit-tkabbir ekonomiku li jissarraf f'investiment fin-nies f'diversi oqsma bħas-saħħa, l-edukazzjoni u l-enerġija. Robert Abela semma kif pajjiżna se jkompli jservi fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u f'April jerġa' jkollu l-Presidenza tiegħu, filwaqt li matul din is-sena tippresedi wkoll l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE. Hawn innota wkoll ir-rwol importanti li għandha Malta favur il-protezzjoni tal-valuri u l-prinċipji tal-OSCE b'rabta mas-sigurtà. Fl-istqarrija ntqal ukoll il-Prim Ministru rrimarka d-diversifikazzjoni tal-ekonomija Maltija biex tibqa' toffri opportunitajiet differenti u anke semma qafas regolatorju b'saħħtu li pajjiżna jħaddam fuq oqsma differenti. Il-Prim Ministru Robert Abela ċenna l-importanza tad-diplomazija kulturali u hawn irrefera għal Bjennali tal-Arti li se jsir f'Malta fil-ġimgħat li ġejjin bl-iskop li jaqgħad nies differenti. Il-Prim Ministru tenna dak li impenjat li jagħmel il-Gvern fejn issa se jkun qed japplika formalment biex pajjiżna jissieħeb fl-Organizzazzjoni għall-Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD. Dan pajjiżna se jagħmlu mhux biss biex ikun aktar parteċipi fit-tiswir tal-politika internazzjonali u jippromovi l-interessi tiegħu, iżda anke jinbotta interessi komuni ta' stati żgħar bħal Malta. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jirringrazzja lill-ambaxxaturi u lill-uffiċjali fis-servizz diplomatiku għax-xogħol tagħhom b'risq pajjiżna u qal li hu ottimist li l-ġejjieni jġib aktar opportunitajiet lejn Malta.